sa ġimgħa ilu kont tisma' min jgħid b'ħanġra daqsiex biex ibelek xi ħaġa. Illum l-affarijiet kienu differenti. Il-Monti ta' Ħal Qormi is-Sibt filgħodu sebaħ għaxena mhux tas-soltu fejn ramaw inqas bejjiegħa u ra inqas nies mis-soltu. Dan wara direttivi biex fis-swieq fil-lokalitajiet jarmaw biss il-bejjiegħa tal-ikel. Dan apparti li tinsam distanza ta' 20 metru bejn posta u oħra. Fejn is-soltu dan il-post ikun mimli bl-attività ta' nies jagħmlu x-xiri tagħhom, illum kien armat bil-bejjiegħa tal-ikel biss. Dan sabiex jipprevjeni milli jinxteret il-coronavirus. Wieħed mill-bejjiegħa li jarma bil-ħaxix ispjega li mhux jieqaf bin-nies jixtru mill-flott tal-art qammiela. In-nies qed jixtru bl-amment ma jagħtuk xejn laqgħu li jistorjaw jkollhom. Ma waqafniex. Għax kulħadd jixxi ċempel biex nidhom id-djar daw ixjuh. Bejjiegħa oħra qaltilna li n-nies qed jaħżnu l-ikel. Tiffettwana ftit, imma llum li mhux ħażin għax in-nies jibdew jaħsbu biex jixtru għax ma jkunux iridu joħorġu. Fuq fomm il-bejjiegħa tibqa' mistoqsija wara li l-konsumaturi marru bil-gżuż biex jixtru. Sa eżempju nhar it-tnejn jekk tiftaħ il-petkalija qed nibża nabbija għax mhux se jkun naf x'inhu x-xogħol għax dil-ġimgħa ħadu ħafna sa ġimgħa dieħla kulħadd jiekol milli baqalu. Intant kompja anzjana li kienet għadha kif lestiet ix-xirja tagħha stqarrit magħna li huma mdorrijin li jaħżnu għal meta tiġi bżonn. Nippreferu li nkunu fl-arja aħna milli ġol folla. Aħna nħobbu l-baħar, nħobbu ħdej il-baħar. Kif għadin f'di situazzjoni preferi niġi li nkun bot minn nies, mhux magħluqa ġo supermarket fil-folol. U għaw l-arja. Aħna dejjem flimkien noħorġu da. U li tagħmeli b'infatt. Jiena billi anzjani dejjem naħseb għall-affarijiet li jkolli li nfittex u nsib. Ngħid biex fil-każ in case inkun ma niflax jew ma nistax noħroġ dejjem għandi. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.